Il-qorti kriminali konfermat is-sentenza tal-ħelsien mill-arrest ta' Lorin Scicluna u Francesco Fenech wara li l-prosekuzzjoni talbet lill-qorti sabiex tirrevoka din id-deċiżjoni. Iż-żewġ soldati huma akkużati bil-qtil tal-assana Sissé Sulejman f'Ħalfar f'April li għadda. Jinsabu akkużati wkoll bl-attentat ta' qtil ta' żewġ immigranti oħra. Aktar kmieni dan ix-xahar, Scicluna u Fenech ingħataw il-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 30,000 euro u garanzija personali ta' 20,000 euro. Barra minn hekk huma jridu jiffirmaw kuljum fl-assa. L-imħallef Edwina Grima qalet li ż-żewġ akkużati qed jobdu l-kundizzjonijiet imposti fuqhom u m'hemmx riskju ta' tbabbis l-evidenza anki għax ix-xhieda prinċipali xhiedet kollha. Luke Mikallef ta' 29 sena miż-Żejtun ingħata l-libertà proviżorja b'garanzija personali ta' 5,000 euro wara li allegatament seraq xi affarijiet mingħand missieru. Mikallef der quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Demek b'akkużi li seraq mazz xwievet seraq ukoll 230 euro u van. Fil-qorti l-Ispettur Rodrik Attart qal kif fis-7 ta' Diċembru l-Pulizija rċivit rapport li missier l-akkużat insteraq. Il-prosekuzzjoni żiedet tgħid li Luke Mikallef kien il-moħħ wara din is-serqa. Mikallef wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.